تراونا بالنشاري الشمس سيدا دي هوت سبوت الضوء ما نعرفش نفتح ديك الكبيرة إما أراو نزل من جري أراو شعري تويستيز والشمس وراينا هلو بونجور تراونا بالنشاري الشمس كما هنا فاشنبل اللوم għaliex it-temp qed jippermetti qasat nara bix-xemx. It-temp illum ippermetta li nilbsu naqra sew u mhux dejjem bil-ġakketta l-ħoxna tal-keffa. Edha 8 degrees u naħseb tinħass nar iktar naħseb tinħass xi 10. Għax peress li x-xemx tipo diretta u m'hawnx ħafna sħab u hekk. Mhux qed inħażaq sekka sħaħ. Literalment kull meda għandi ovvjament frak minn taħt sweater u dil-coat. Ma dil-coat veru s-saħħan. U għet l-kien hemm naqra xemx ħanoħroġ in-nuċċari favorit. Da xtrajtu, naħseb is-sajf l-għadda minn Mango kien bis-sejl u vera kont li qed nfittex nuċċari hekk rectangle għax very early 2000s u niftakar ir-ritratti sa meta konna żgħar ommi dejjem libset nuċċari hekk. U insomma vera stylish vera xtaqt nixtri bħalhom, insomma ma tsibtu wara ħafna żmien infittex. By the way, il-weekend li għadda ħriġ vlog u għadit jgħidu bil-MacBook. Oh my god, differenza. Esporta mhux biċċajt video ta' 25 minuta, is-soltu kien idum li xi siegħa jesporta fuq il-Windows laptop tax-xogħol. Il-laptop li kellek vera antik ukoll. Le, mhux antik, tax-xogħol. Sentejn kien ilu għandi. Le, ma Ġess m'għandux specs tajbin hu. Eżattu. Le, that's the point, u mhux għax MacBook għax il-laptop li għandu specs tajbin. F'6 minuti jew f'xi 5 esporta dal-Marelli video, insomma, vera ħad gost, vera kont effiċjenti fl-editing, għad nibda niditja dal-vlog, għasnaf kemm għandi klips bħalissa, immet ħanqabad nivlog jallum qabel ma nitfa' għada, għax ġurnata sabiħa, u llum ukoll wara nofsinhar ħanagħmel il-prinjolata il-ġimgħa d-dieħla il-karnival. U għadna mistednin għand xi Maltin Rotterdam, ħankunu ħafna Maltin ħajam tipo gathering hekk. Xi Maltin żgħażagħ hawnhekk ġol-Olanda. U qed la jkun hemm ħafna Maltin, ħanagħmel xi ħaġa Maltija biex tkun tkun jista' jduqha għax peress li nagħmel ħafna ikel Malti lill-barranin u l-kollegi qed ma jtisbel nagħmel naqra għall-Maltin stess u I treat them. So mbagħad nurikom kif tiġi. By the way, għax qasettilkom, ġejna ċ-ċentru, ġejna is-suq. U warawx il-weekend il-weekend li ġej għaw il-karnivala wkoll. Mhux Malta biss jiġifieri, u kull imkien mżejjen bil-bandiera tal-provinċja. Taraw naqaxtem. Mela ġejna nieħdu kafe / bagel and bagels and beans. Kellna bżonn nkunu xejn spontani, ġran sabiħa ma kellniex qed nimur id-dar. U tawni dan għandna ċaj latte, ġib ċaj latte, il-ħin ma ċaj latte. ċokolata? Le. Le, preferi palissa. Li ma nieħu ċaj latte? Dak idub issa? Jew. Tiftakar ħod ċoklet konna ħadna Belġium vera kien tajjeb. Ma Rachel ġanibbi. Wasal. Di tiegħi? Għamel tiegħek. Iftaħili. Tajba dider. Hello, milk-ċina. So, ġejna l-għura mit-ċentru, ħafna ilu msommax bħalissa is-6:30 u bħalissa fil-forn għandi l-sponge għal-prinjolata, so l-ħaq bejt il-prinjolata, għat nirrealizza li għandi il-ring light mxew lażon. L-ġina għal-gallettini li għanna bżonnom għal-prinjolata u koll edha fil-friċ u ma nafx kam baqala, insejt fiex hintfajta, imma l-kejk baqalu xie 10 minuti fil-forn. Rrit nitċekjax propja l-sponge ma tanċi xejdula. Ma tanċi ħoxna, allura naħseb jisir malaj. Imma, dil-ġimgħa rajt, ħana nibda niżel l-affarijiet, żomm, ħanġib il-miżin. Dil-ġimgħa telat li post u Facebook ta' wieħed ma nafx minnu, imma fil-każ nillinkja il-video fid-description għaliex is-sejvejtu msommu nista' nillinkjah. U ktibt riċetta jien ukoll. U illi ngħid, ħafna li ngħid, li nixtieq nagħmel żomm ta' għax il-bawl maħmuġa. Li nixtieq nagħmel il-krustini tal-lewsa u Maltin
U kont saqsit in-nanna ta' Daniel ukoll ir-riċetta u qalt li nista' nsiba folli satni waħda ta' imma rajt ta' dan. U fakkarni insomma dal-video li jrid nipprovhom u qed illum nagħmilhom li ħanoqgħod naqla xorta l-kċina u hekk avolja by the way ma filmjatx għall-Prinjolata għax qed niffilmja in a different forma għal-reels. U r-riċetta tiegħu veru kienet faċli. Ħsibthom iktar komplikati biex tagħmilhom, ngħidilkom il-verità qatt ma ċċekkjajt qatt ma fittixt kif tagħmel il-krustini. U wkoll peress li għall-Prinjolata għandi bżonn il-lewż u l-ġellewż jew ġewż dejjem inħawwad lim jiġi lim. U kelli xi lewż żejjed qed might as well nagħmilhom għandi l-ingredjenti kollha u li laħa naqla xorta waħda. So, ekket namel bħalissa u veru, again, vera faċli ir-riċetta. Kull ma tittamel, issa msomma mbagħad nil-linkja u fil-każ niktibbilkom ukoll jekk ma tridux taraw il-video u tridu ġost tissegu malajr. Tħawwat l-ingredjenti dry ingredients ġo bowl. Infatti għandi bżonn kuċċarina. So tinħallat it-sokkor, il-baking powder u il-melħ. Imbagħad kemm nitfa' il-lewż sa daqal 100 grams. Qed nara ftit imma jiena 100 grams. Qed nitfa' iktar. Nitfa' iktar. Għandi ftit ġellewż ukoll naħseb tajb morru. U hija mixture. Imbagħad wara ħawwat żewġ bajdiet separatament u nżidhom dan issa ma nżidu. Mbagħad irridu nżidu il-vanilla, l-asel, minna li jekk hemm xi ħaġa oħra. Hija u 10 tal-lummija u tal-arinġa u ġa għamilthom għax kont tinqaxxar lummija għall-ġina tal-gallettini u qed ħanaqbad nagħmilha. Naħseb ħanagħmel daqsxejn amaretto wkoll għax xejt l-amaretto għall-Prinjolata. U might as well naqbad nużaw għax fl-xkun daqsiex għal issa l-Prinjolata. Issa da ma naħsibx li l-aħjar amaretto li stajt insib imma dak kellu Albert Heijn. Oh, kemm ifuħ! Tiġi xommu għamil teaspoon. Ma naħsibx li tbiddel il-konsistenza daqshekk. Oh, kemm ifuħ! Oġobni. Kemm għandu alkohol dak? 12% biss. U l-amaretto l-għali biex niftemmu kien fih 25, ġifiri għalek na naħsibx li the best one. Imma dak għanna. By the way, bdejna naraw series jismu Ponies. Bażikament hemm Emilia Clarke taħdem fih u l-oħra nsejt x'isma. Hailey taħdem 5 feet apart insomma il-film tal-Mickey Mouse. U veru tajjeb. Based in the 1970s fir-Russja u jgħat fuq żewġ undercover agents Amerikani li huma tnejn nisa Emilia Clarke u di insomma l-attriċi l-oħra u bażikament qed jippruvaw jagħmlu undercover work biex jiskopru kif mietu l-irġiel tagħhom. Dik hija il-premiss tal-istorja insomma. Mhux ħanejdukom iktar x'in kellek taraw, I will spoil it. Imma veru tajjeb qed nieħdu kosna. Insomma issa by the way qed inħawwad kollox b'marfa. Mbagħad meta nara li qed tiġi naqra iktar f'daqqa nuża jidi. Nispera taqqat. Għax mhux nara taqqat jien. Ma jidhirlix qalli semma xi ħaġa oħra da. Naħseb għamilt il-aws. Lews. Ma li għarrejt, it-taqqat. Paċenzja biss irid. Ma tġiblix id-diex, xu please. Insomma, issa irridu nagħmluhom log twil. Asna naqsimhom fit-tnej. L-abjad. Naħseb nagħmluhom fit-tnej ħalli jiġu żaru, x'taħseb? Tfahmhom fuq il-miżin jew neħħidija. Għax imbagħad irridu nqtawhom u jekk nagħmluhom żgħar ikunu iżgħar, so aħjar nagħmluhom iżgħar. Ux. Jien naf, ma nafxu. Kantuċċi naf x'inhu maw, krustini. Mela mhux kwarezimali qed tagħmel. Kwarezimali u nis Prinjolata qed nagħmel. U kif qed fis-sifna għamilt nagħmel krustini. Tajjeb hekk twal. Jiġu daqshekk żgħar u mbagħad naqtawhom. Mela. Ta' parti nifhem. Oh
No, dak les. Da, Lija. raġuni. Ara, ġewek ħajru żaru, bat naqtaħħom. Ekk ħanitfaħħom fil-forn. Kemm ġew sofor qed narhom. Araw kif ġew taf kif veru qed ifuħu issa ħanħallihom jiksħu kwarta. U wara kwarta irrid naqtaħħom slices u nerġa' nitfaħħom fil-forn. Għandi galettini tal-prinjonata fil-forn, sa tant ħanisbarat ftit u nagħmel il-buttercream naħseb sakemm anke l-isponġ u l-gallettini jiksħu u ovvjament isiru il-krustini u qasam x'ħanu din. Seba. U naħseb mbagħad naħqu nieklu hekk u mbagħad naqgħad il-prinjonata probably tajt xi 8-9. Imma hija ma jimpurtax għax imbagħad ikun lesta u dik tkun fil-fridge overnight u nżejjen għada. Mbagħad għada fil-każ għax rid nibda l-editja tal-video wkoll nurikom kif tiġi mżejna ħalli xorta tistgħu tarawha fuq l-Instagram story u fuq il-reels u hekk mal min ġista segwini fuq YouTube. Tkunu tistgħu tarawha. Okay, wasal il-ħin li naqtawhom. Ħara kif ħanittrasferixxi ma. Jisom għadhom mhux lesti minn ġewwa, imma nerġantihom il-forn. Okay, naħseb ħallejthom ftit l-ewwel darba, sepp rid inħallihom iktar. Għax jisu ġewwa għadu ma sarx sew. Tieni wieħed sar ħafna ħjar, naħseb as I said għandi hotspot fil-forn. U da sar aħjar, infatti samtu veru faċilment. Ħanurikom kif ġew sissa. Qed tara wara hawnhekk di għada ma saritx. Ma nafux suppost hekk jew suppost ikunu saru kompletament, imma ħanitfaħħom għal xi kwart oħra fil-forn. Ħanurikom kif ġew il-krustini. Ħanieklu wkoll issa u ħanaraw episode. Imma ħanurjomkom mbagħad induqhom wara. Ma ġewx jidhru ħżiena, to be honest, inħatfu li ftit u l-ewwel bake kienet daqsxejn undercooked naħseb il-dough, ma nafx infatti qed taraw. You can tell f'daw. Mbagħad eżempju ta' truf li kienu veru saru sew bħal di jidhru ħafna ħjar. Insomma li nkun mek naqra undercooked. Ma naħseb okej. U issa ħanieklu għandna iċ-chili con carne bil-kinwa u ħanaraw episode. Somma mbagħad inkellimkom meta nduq. Waħda żejra tagħti. Kajna, waħda żgħira di. Ejja, ha. Cheers. Cheers, thank you. Tinżel. Naqla żmien. Tajba. Ma mhux ibsin tibbaħ ikunu. Ma. Ġew biex fettishom. Nifhem minn għandu snin u fraġli. Ma. Min ġew? Tomma vera tajba. U tiftakruh da? Issa, għandi. Għaxiex nizaħ. Sa nitfaħħom. Mela għeda fuq il-mobile. Guys, dal-għodu xeba ġem, as expected insomma. Ma nafx istennejt, imma morejtkom xej mill-prinjolata, ħanurikom fejjeda bħalissa l-prinjolata. Taraw, għawek dik il-kbira, dawk iż-żewġ żgħar li ħanat tipo bħala rigal. Issa meta naqsmuha insomma mek ma li naslu u ma l-ħrajn għek niffermi xi biċċiet għax l-lum ma l-ħaqċa ditjajt il-video insomma l-lejla, so probably nitfaw xi darba dil-ġimgħa jekk insib ċans editjaħ u in the meantime inkompli nivloggija. Qegħdin fuq it-train bħalissa, as you can see, ħamurru Rotterdam u baqalna ftit biex naslu, naħseb xi nofsi oħra naslu. Ġridu li fuq Bredam bad naqblu t-tini oħra minn hemm. Isma' mbagħad nurilkom jekk ninsa nitfa' ritratt sewwa, imma tista' tmorru tfittxu Instagram ukoll għal-reel nhar it-tfa' tal-prinjonata, imma again ġari bħas-sena l-oħra ma nixiex nagħmel il-mereng u mela kelli l-krema u ħsibtlu. Ħsibt f'backup għax spiċċajt għamilta bil-whipped cream il-flok, imma vera ġi tajba bil-whipped cream, so hopefully ġi tajba wkoll. Imbagħad I'll keep you updated. Era. Ejja, introduċi ejja naqra. X'għandna. Illum għandna twisties. Laqas indilek It's okay. Għana naqabi għidla li ġidna jisara mettar għax ma kienx niexef imma xtamen suppost tajjeb nittamaw. Xaktar naqa ġbejniet ta' mena, not sponsored. Laqas indilek li għu ġbejniet kol. Sponsored minn Albert Heijn għan jidru.
slenef, berzut, ġobon, whatever. Na karrotti għal vegetariani. Rio Mare ma jonqos laqas. L-allu, Rio Mare, tal-Malti, homemade. Mela, ħani prima ma tanċ najjat, imma fl-istessin I don't care xat ma jismani u għaw t-nejn, intamil naħseb qed jagħmlu baby fuq it-trejn, għaxin kollu jitbewżu u sejjes li qed jagħmlu. So, to drown them out. Għedin fuq it-trejn għalli trekt. Illum, xini data l-lum? Fihmistar, xil-biraħ kien jum San Valentinu, għedda ma l-Valentinu tija jaw. Għalikom hello. U il-bira minna ġurnata ġewwa, fil-għaxija sajjart, ma għadx noqgħod nifilmi, to be honest, għax buqqek, ma filmijajċ il-bira, imma nifilmi għax għanna date day, morri jitrekt veru, morri jitrekt insejna ma tal-ħar darba morna, għamar niklu, tipo continuation tal-Valentinu, għamurna niklu pizza minn Pizza Beppe, vera konnilna ma morna, asna fik ġilli ġibtu, ma konna morna darba, nasib darba morna. U kienet top mawx il-pizza, so veru ċtata. Pizza napoletana. Ehek, propja. Eżad, veru light kienet. U ma nafx nqodu nduru, rrit nixtri laptops li fadni għal-laptop, so naħseb nduru daqxej ħoħ katarajn biex nfittax wieħed u just window shopping is-soltu. U forsi nduru l-kanali wek. Tal-għodu vera kienet ġurnata sabiħa, kienet vera sema blu għana u mxina train station, imma jessif da uħda s-saxħab u kol ġejnu jitrek bedway għax evitajna daqxie il-ġen tal-karnival ta' Dejn Boss. Sajna nħobbu l-karnival sewa u morna s-sem laħron ka taqbel imma il-vibe tal-karnival ta' Dejn Boss mux l-istess bħal Malta jew bħal Breda u hekk. Huwa quite elitist nħossu u it's not that fun. Ikun hemm ħafna nies fis-sakra u niddejja għalkemm low kien nixtieq nipprova mmur il-karnival ta' bdex darba x'qatt ma mort. So xi darba forsi mmur imma not anytime soon. Insomma wasalna, ħaninżlu mit-trejn u nkellimkom meta nieħdu l-pizza. Waslet, xini sabiħa, pizza b'veduta hi. Thank you. Ġibna margherita u quattro stagioni by the way. U ħana naqsmu. Għaw kbira, Ma tensiex li lajt. Back fuq il-kamera. Imma, purchased. Morna Media Market wara l-ikel. Hello Daniel. Huh? Hello. Hello. U xajtu, kont ħabitax online imma why bother konnem, so bla sidar tajja para, tal-memory foam. Taraw? So post shock proof. This is random, taraw nizel l-snow. Rġajna. Għalina. Għarej, ġabdejna. Għaxa t-duri, so t-ġi fuqna. Hello, wasalna d-dar. U blezat, oh my god, araw barra. Ma nafx jekk xed jidder sew. Zom, naħseb għax għandi d-dawl mixewl. Imma araw, nizel il-borra. U vera kesħa madu, feels like -5. Għandi xarri xej mxarra bax taf kif imxejna nġru. Mit-train station u għetnamel tessa, għax veru kesħa. U I need to warm up u għaddu kif ħareġ il-vlog actually, nitfa story li ħareġ il-vlog. U by the way, xajta l-laptops li vettilkom u just għadna namlu daqxej window shopping għadna nduru naqħwinet sakem tipo sar daqxej ħin u ġejt n-edizzja xaħġa ma najr biex nitfa story Daniel ti ħasel jek t-smaw diski ta' Daniel għax ti ħasel nitfa story zon. This is so obviously a few seconds wara dak il-klippe imma għanda fis-sodda u ħanikol il-Greek yogurt wara li tfajt l-story propja eżatt ma li tfajt il-video ma li ħarġ il-video ċe najt li krem zbal u kelli nerġa' neditja biċċa u nerġa' ntella u hekk so spiċċajt għalhekk ma rġajtx vlogjajt wara li tellajt l-story u I was really close ta' sekond viċin li għafna vlog jallum imma jett le ħana ġurnata xinkalla dal-vlog ħajkun all over the place. Ħalissa xi 10:15 paġejt fis-sadda minn xi xogħol fuq il-laptop u qabad niballa ġuħ dak it-tip u ġieħ ġażaqi u qed leħi mhux noqgħod bil-ġuħ so għamilt Greek yogurt b'naqra
berikuli li kelli għal-panna kotta għax baqa ftit, ċoħe baqa 2 panna kotta u baqa ħafna berikuli għal-2 so għamma l-Greek yogurt u ħanintafa naqra u ħaniflogja u nurikom ċokolat naqra id-dawl veru jgħat ħazin imma għalek edda daqxie awkward il-lampi daw imma ħanibda dal-ktib sa' The Hunger Games vera li nixtrih u kontet nitrateni biex nixtrih għax kontet nistenna l-paperback għax jina nipreferi naqra paperback imma ma sibtux għax għadu ma ħarriċ naħseb u dak il-fuq Vinted kien irħis u xajtu. Najdilkom il-verità l-weekend li għadda update Wuthering Heights għax tafu li ħareċ adaptation tijaw u I got through daqsek sissa xi 100 paġna mhux ħafna. I cannot get into it. Ma nistax nifhem għala, ma nafx forsi rrid intih chance. Imma vera confusing. Il-kidba taħwit għax anka peress li Old English, mhux Old English eżatt, imma ilu ħafna li nkiteb dal-ktib sewwa, so ovvja li mhux ħajkun the modern narration li nafu issa. U vera tinsibu diffiċli, dak it-tip 100 paġna għamilt xi 5 tim biex qrajta. So, you know what, ħanħalliha lissa, forsi I will get back to it eventually u I will just read a new book li rafla nungos naqra għax l-ħajja qasira biex noqgħod naħli l-ħin naqra kodba li mhux nungos naqra. So, dik l-update tissa. ħa mmur nikolli Greek yogurt noqgħod naqra ħra fil-mobile, imbagħad nibda naqra u narqod. So, ħanaqra ġurnata u l-lejl tajjeb għalija l-inqas u I guess nkellimkom fil-klip li jmiss. Hello, it's a new day. Nasab l-ħar clips li għandi ta' trekt sal-ġimgħa l-oħra. Għaddit kważi ġimgħa l-lum is-sibt ta' wara. Kif taraw għadni kif ġejja minn ġirja qaraw xari għax it-temp bażament il-ġimgħa sħiħa xita temp diżastru u l-arja mxarba volja ma kienx xitajnu niġri. Imma first long run tas-sena irnexxieli nagħmel 10 kilometri għas nista' nemmen fl-aħħar nixili. Naħseb dis-sena li twal-ġirja kienet 8K jew naqra inqas. Bej 7 u 8K għax niftakar meta minnija l-arloġġ ma bdilix mal-ewwel ma kontx naf meta bdejtu. Imma irnexxieli nagħmel 10K. L-aħħar 10K li għamilt ħaġ bil-mobile. Ħanara meta kienet għax ġenwinament insejt l-aħħar 10 km jgħid ħanġek Strava. Propri fuq Strava nsiba. Bil-mod għamilta ġifieri, domt siegħu 8 minuti, l-pass kien 6:47 per kilometer. Ara, naħseb l-aħħar 10K li għamilt probably f'xi Ġunju. So, Lulju, Awwissu, Settembru, Ottubru, 8 xhur. Waqaft nixtri Albert Heijn, darbtej waqaft, apparti l-lights. Niftakar kien hemm biċċatela xi 4.8 kilometers in u mxejt xi 50 meters u komplejt niġri u għax on the way nafx fejna. Daniel, l-lummija fejna? Okay. On the way waqaft nixtri l-lummija x'lejla ħanagħmel risotto b'tal-lumi bis-salamun. U realizzajt ma kellix lummi, so mort nixtri l-lummija malaj. Insomma, issa ħammur ninħasel għax veret ninten għandi bżonn nixtri running gear jew gym gear in general, flokkijiet tal-iktar għax veru qed jintnu li għandi. Jew naħsilhom ħażin, jew għaxilhom għandi, għax veru għandi bżonn oħrajn ġodda. Mur naħsel u nibda nsajjar naqra iktar tard għax is-sitta u naħseb sakemm naħsel xari u hekk u jassu s-sema u rrid nmisaħ wiċċi u neħi l-makeup. So mbagħad inkellimkom meta nibda nsajjar. Risotto lest, arawh. Tajb jider, doqt il-risotto tajb ġissa, hopefully s-semen saret sew ukoll. Diki likla tal-lejla. Oh, mela, kilna by the way u għadda ħafna ħin issa għadda ċisija mill-aħħar klip. U għet naraw X Factor u għet il-klami u għet għadna l-ġuħ. So, fl-aħħar ħandu u li dażom. Ħandu u it-twisties tal-ġbejna tal-bżar. U daw. Flavor ġdid tal-jumbo, jumbo naħseb. Jumbo. Ġawek jumbo ngħidu. U fl-aħħar għandu nafx xajthom fi żmien il-miliet u għadna qatt ma doqnihom. So fl-aħħar ħadd ġobhom biss. Honey cheese. Jumbo daw qatt ma doqthom int. Le, da flavor ġdid. Honey cheese. Tajbin.
Wejja. Ma għandhomx tomatata l-imma. Ħani Ne, after taste għandu hija. Helwa. Ta' naqa ħani. Mux helwi. Ne, tajbin. Isom għal normali. Tajbin. Ok, issa nduqu tal-ġbejna tal-bżar. Ja, dak doktu vera ħani. Doqtu in. Doqtu xin. Għazinaġa. U vera. Mux ħazin ħagġet. Ja, nkarrija. Le, riħa vera, mux ma tfux, ma mux ħazina, ma... Bla toma. Oh. Veru, mux li tejt. Mela għandhom aftertaste tal-bżar. Twisties normali hi, the best. Oh, bla toma, ma. Le għandhom aftertaste. Le, ġambo tjeb, Dejqek naqra wara ftit l-aftertaste. U issa ħarġu tal-hoisin tejda. Hoisin. Hoisin sauce, hoisin duck, buq. Irridu nduqhom ukoll. Meħem. Meħem. Not my favorite. La jintajdu da. Msama ħangoblu. No. Għubna raw expected, ma nafx minn ħajirboħ, għax vera kolla tajbin. Veru tbellatta, mija ver kienet sabiħa disfa li kitbet. Tip for yourself. So I think that dip you can directly just use like boiling for 10 seconds. They are already ready. One is lamb and one is beef. Mela, illi ngħid illi ħana laqda l-vlog, hopefully tistgħu tismawni. Edha fuq bas bħalissa għax sejra ma strict u kien hemm diversion u naħseb veru għażilt ħin ħażin biex nivlogja. Għax ħajkun hawn jissorbu imma kont qed tibqa' xejn diffiċli nivlogja dal-aħħar. As per usual dejjem qed insemmihek imma ma kontx qed inħossi daqshekk tajjeb għax kont qed inħossi daqsxejn homesick. U kol kon vera busy xogħol u ma tantx kienet kolli aptit wara x-xogħol. Nkompli vlogja imma hopefully ħadd gostaraw dal-vlog. Again ħafna tisjir il-bira għamilna il-hotpot ma' sħabi u vera kien top. Jekk qatt m'għamiltu hotpot vera nissuġġerixxi li xi darba tippruvawa anke mal-Maltin ġifieri ħabba tiegħi kienet Ċiniża so we did it the proper way mhux kienet hija Ċiniża. Nkompli niditja dal-vlog u hopefully nilħaq intella għal-lejla għax probissa nkom nlesti on the way back għax il-journey għal-Maastricht se passija u nofsu ma l-lum ħatħod li xi satej ħabba diversions imma it's okay multitasking nista' nidisja fuq il-laptop. Anyways, narakom fil-video li jmiss u nispera li kolkom ġimgħa tajba jekk taraw dan on Sunday u fil-bidu tal-ġimgħa insomma. Grazzi ħafna, tinsewx tagħmlu like u tagħmlu subscribe u narakom darba li jmiss. Ciao ciao.